Mal-150 persuna minn tfal kbar, minn għawwiema professjonali għal dilettanti u l-familjari tagħhom inġabru fil-Pixxina Nazzjonali tal-Qro għal attività li organizza Nila Juice huma mal-komunità. Fost il-parteċipanti Thomas Mifsud ta' 16-il sena li juża siġġu tar-roti. Neil għamel żmien l-LSA ta' Thomas. He used to be my carer when I was young. He's actually the one who taught me how to swim. Okay. And I've been inspired to swim with him today. I'm going to try to do the full 9 hours with him today. Ma' Neil kontinwament fl-ilma, Thomas li ftitilu rnexxielu jom għal 6 sigħat sħaħ ma' Neil. Il-bqija tal-parteċipanti l-oħra għamu għal sija kull wieħed fil-bqija tal-lanes f'dil attività li bdiet is-sibt fit-3 ta' wara nofsinhar u baqgħet għaddejja sa nofs il-lejl. L-attività serviet bħala l-aħħar taħriġ fit-tul għal Nila Juice li f'Settembru se jipprova jikser ir-rekord tiegħu stess billi jom 160 km madwar il-Gżejjer Maltin għal 3 ijiem fila. Nila Juice waqqaf rekord mal-Guinness World Records u mal-World Open Water Swimming Association fl-2021 meta qam mill-gżira tal-Inosa sa Xlendi Fawdex għal tul ta' aktar minn 125 km. Nagħmilha biex nikser ir-rekord, hekk nagħmilha biex nqajmu l-kunxjenza fuq l-ambjent, ħajkollna 3 clean-ups hekk ħankun qed nhom għal 70 siegħa ħajkollna clean-up kull ġurnata u qed ninaqdu ma' Zibel, Wave of Change Zibel l-NGOs ħajnaqdu biex nagħmlu l-clean-ups. Kontrarju għas-soltu l-isfida ta' din is-sena s'issir f'Settembru mhux f'Ġunju li għandu l-vantaġġi u l-isvantaġġi tiegħu. Eżempju, il-baħar mhux tkun daqshekk kiesa li tkun f'Ġunju, allura dik tkun naqra iktar faċli, imma mbagħad il-lejl tkun ħafna iktar twila għax ovvjament f'Ġunju għandna l-ġranet huma l-iktar twal. Tentattiv simili ipprova jagħmlu f'Ġunju tas-sena l-oħra iżda kellu jabbanduna l-isfida minħabba li nigżuh ħafna bram huwa u jom bejn Majorka u Ibiza.